B'investiment ta' 12 miljun euro l-Gvern ġeddet il-kuntratt tal-xiri ta' sodod minn djar tal-anzjani tal-Knisja. Għat 3 snin li ġejjin il-Gvern se jixtri 181 sodda għall-kura tal-anzjani fit-tul u 14 sodda oħra għal servizzi ta' respite. Il-kuntratt jipprovdi wkoll li waħda mis-sodod allokati għal respite intuża wkoll għal servizzi ta' night shelter skont il-bżonn. Id-djar tal-Knisja li jipprovdu dawn is-servizzi huma Casa Leon f'San Ġiljan, Dar Sawra fir-Rabat, Dar Sagra Familja fin-Naxxar u Dar Sant'Anna fl-Isla. Fl-Iffirmat tal-ftehim, Monsignur Charles Cordina tkellem dwar l-irwol tal-Knisja li toffri l-aqwa ħarsien lil dawn l-anzjani u tkellem ukoll dwar l-importanza tal-ftehim milħuq mal-Gvern. Aħna għandna dawn l-anzjani llum saru vulnerabbli. Tantu hekk li kemm il-darba l-papi jitkellem kemm qed jiġu marba ħafna drabi jisibu ruħhom weħidhom. Anke nħabba s-soċjetà llum kif inhi ħabba x-xogħol ħabba ħafna affarijiet, kemm ħafna drabi ma jkunx hemm min jħossib l-anzjani. U allura mnalla jsibu fejn jistgħu jmorru biex isibu komunità, familja li tista' tħossibhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius Decelis qal li dawn is-sodod se joffru servizz lill-anzjani li għandhom dipendenza medja u għolja. Fl-istess waqt il-Kurja se tagħmel diversi investimenti għal rinnovar ta' dawn id-djar bilan li jkunu jistgħu jilqu fihom anzjani li jkunu jeħtieġu kura residenzjali fit-tul. Investiment 4 miljuni fis-sena il-Gvern qiegħed jagħmel mal-Kurja biex 76% tas-sodod li tipprovdi l-Kurja ħajkun qiegħed joħodhom il-Gvern biex permezz tagħhom jagħti servizz lill-poplu Malti wawċi kollu. Ix-xiri ta' dawn is-sodod huwa parti mill-inizjattiva tal-Gvern sabiex jiżdiedu s-sodod residenzjali fejn sal-lum jammontaw għal 2500. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.